Jinsabu għaddejjin ġmielhom il-preparazzjonijiet ta' 30 edizzjoni ta' konkors Kanzunetta Indipendenza fejn it-tema ta' din is-sena se tkun #KKI-Goes-Green. Fil-fatt, il-kartolini tal-konkors għal din is-sena qed isiru qalb il-kampanja Maltija fosthom fl-għelieqi u fuq il-bajjiet. Dan sabiex jitqajjem għarfien dwar l-importanza li wieħed jieħu ħsieb l-ambjent ta' madwarna. Net News kellem Robert Kutajjer li qed jieħu ħsieb il-kumitat organizzattiv ta' dawn il-festivals fejn spjegalna aħjar lan ta' dawn il-kartolini. Il-tema ewlenija tal-kartolini huwa l-ambjent. Fejn illum pratikament ħdimna mal-40 kartolina li kollha għandhom temi varji għall-ambjent f'pajjiżna. Allura anka permezz tal-pjattaforma tal-mużika, permezz tal-konkors Kanzunetta Indipendenza, poġġejna l-ambjent bħala priorità u n-nies ħajkollhom l-opportunità li jaraw dawn il-kartolini propju fi 17 u 18 ta' Settembru live fuq Net Television fejn apparti il-kanzunetti ma' kull kanzunetta qabel il-kantanti joħorġu ukoll fuq il-palk se jkunu qegħdin jaraw ukoll messaġġ pożittiv u edukattiv dwar l-ambjent ta' pajjiżna. Fil-jiem li għaddew il-Partit Nazzjonalista ta' priorità assoluta lill-ambjent tant li waqqaf il-grupp ta' azzjoni PN Greens se jiffoka fuq il-politika ambjentali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista neda wkoll l-ewwel set ta' proposti biex il-poplu tassew igawdi minn ambjent aħjar u aktar spazji miftuħa. Proposti li l-għana ħari tagħhom hu l-interess tal-ġid komuni. Is-serati finali tal-konkorsi Kanzunetta Indipendenza se jsiru fi 17 u 18 ta' Settembru, biż-żewġ serati jixxandru live fuq Net Television fi 8:30 ta' filgħaxija.